Min hawn u sentejn oħra għandu jitlesta l-proġett ta' espansjoni fiħdan l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, ajruport li nfetaħ grazzi għal viżjoni ta' Gvern Nazzjonalista lura fl-ewwel ta' Jannar tal-1992. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-kap eżekuttiv tal-ajruport Alan Borg spjega li s-sala ta' terminal ta' tluq se tkun qed tiġi rinnovata grazzi għal 5 bibien ta' tluq u ieħor għal membri tal-ekwipaġġ. Ta' flimkien ma' 32 check-in desk ġdid li se jingħaqdu mal-35 check-in desk preżenti. Sistema avanzata ta' makkinarju għal bagalji kif ukoll 1000 metru kwadru bħala spazju għal passiġġieri. Bit-terminal tal-vant se jkollu wkoll 5000 metru kwadru ieħor għall-operazzjonijiet tal-ajruport. U għawiet li grazzi għal-ħidma sfiqa tal-ħaddiema u kull minu involut f'dan il-proġett dell-espansjoni se tkun lesta sal-2028. Dan il-proġett huwa wieħed ta' sfida kbira madankollu bżonn jus kif huwa stmat li l-ajruport Malti jilqa' ma' 22,000 passiġġier kuljum fix-xitwa u medja ta' 32,000 passiġġier kuljum fix-xhur tas-sajf. Borg insista li lan ta' dan il-proġett u sabiex jingħata servizz aħjar biex l-MIA jaqdi l-ħdiġijiet moderni tal-lum.